Qal il-ħsarat fil-power station ta' Delli Mara se jwaslu għal sitwazzjoni fejn il-pajjiż diġà ħallas għal impjant ġdid imma se jkollu juża power station li supposti laqli għal qed is-snin. Qal li din hija biċċa oħra minn skandlu sħiħ li tiegħu qed ibatu l-familji Maltin wawċin bi flushom u b'saħħithom. Il-Partit Laburista fakkar li kien biss wara li l-kelliem ewlieni għall-enerġija ġew mitsikkixef il-ħsarat li Gonzi PN żamm moħbija li l Malta kellha bil-fors tammetti dan il-falliment skandaluż. Gonzi PN huwa responsabbli tal-li jabbal il-familji Maltin wawċin b'din il-power station li taħħal BWSC diġà tħallset baxx l-aktar minn 157 miljun euro. Il-Partit Laburista qal li anke l-Awditur Ġenerali fir-rapport tiegħu wera x-xettiċiżmu tiegħu dwar din l-għaġla. Fakkar li biex ingħata l-kuntratt lil BWSC, Gonzi PN biddel il-liġi ambjentali wara li ntefgħu l-offerti u biddel il-politika approvata mill-Gabinett fl-2006 biex mill-gass mara l-heavy fuel oil. Dwar din il-bidla l-Awditur Ġenerali saħansitra qal li kellu jitwaqqaf il-proċess u tinħareġ sejħa oħra. Il-Partit Laburista qal li gvern ġdid jekk jingħata l-fiduċja se jara li min ħadd deċiżjonijiet marbuta ma' dan l-iskandlu jerfa'